Il-bidliet fil-liġi tal-IVF huma bżonjużi għaliex iżidu r-rata ta' suċċess u jnaqsu bil-kbir id-tbatija li minnha tgħaddi l-om prospettiva. Spjega dan il-ġinekologu Mark Sant fil-programm Arena fejn mill-lenti esperta tiegħu fisser id-differenza kbira fir-rata ta' suċċess li għandna f'Malta bl-IVF meta mqabbel ma' barra minn xtutna. Jekk tieħu l-overall success rate, aħna qegħdin madwar 20-22%. Tajjeb, meta inti overall success rate barra minn Malta fl-ewwel cycle miżerjament qed titkellem fuq 35%. Spjega li għaldaqstant ħafna jkollhom imorru għat-tieni ċiklu jew iżjed. Innota kif barra minn xtutna minn barra li jkollhom rata ta' suċċess sola li friżar tal-embrjuni ineħħi ħafna mid-tbatija mill-mara li tkun qed taspira l-isserhom. Però mbagħad minħabba li tista' tuża l-embrjuni oħra friżati li l-proċess huwa ħafna ħfef, ħafna. La jinvolvi stimulazzjoni, la jinvolvi l-oppju, la jinvolvi titqib, ma jinvolvi xejn. Tajjeb? Tkun tista' f'ċikli oħra tuża minn dak l-embrjoni u tqegħdhom lura. Mela mbagħad is-suċċess meta inti tot cycle wieħed wara l-ieħor jista' jitla' sa 65%. Spjega kif bil-liġi eżistenti f'pajjiżna jistgħu jkunu fertilizzati sa massimu ta' 3 bajdiet. Dan meta riċerka internazzjonali turi li ċ-ċans ta' embryon vijabbli huwa ta' wieħed minn kull 8 għal mara taħt il-35 sena u wieħed minn kull 25 għal nisa ta' età ikbar. Apparti minn hekk spjega kif diversi drabi in-nuqqas ta' friżar tal-embrjuni ifisser li l-embrjuni jkunu impjantati waqt li l-mara ma tkunx fl-aqwa stat li ġisimha jaċċetta tqala. Għaldaqstant l-embrjun ma jaqbadx u l-mara ikollha terġa' tgħaddi mill-proċess sħiħ mill-bidu.